Ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li f'April l-impjiegi full-time żdiedu b'6.5% meta mqabbel ma' April tas-sena li għaddiet. Dan ifisser li sal-aħħar ta' April il-ħaddiema fis-suq tax-xogħol f'pajjiżna qabżu l-203,000 ruħ. Skont iċ-ċifri provduti mill-Aġenzija Jobs Plus, jirriżulta li bejn April tal-2017 u April li għadda, l-impjiegi fis-settur privat żdiedu b'10,883 ruħ. Iċ-ċifri juru li s-settur privat hemm jaħdmu kważi 155,000 ħaddiem, filwaqt li fis-settur pubbliku l-impjiegi żdiedu b'1469 u laħqu kważi is-47,000. L-impjiegi part-time f'April żdiedu wkoll b'2.3% meta mqabbel mal-istess xahar tas-sena li għaddiet. Iċ-ċifri juru wkoll li l-ħaddiema li qed jaħdmu għal rashom żdiedu b'942 ruħ. L-istatistika turi wkoll li fil-waqt li s-suq tax-xogħol kellu żieda totali ta' iktar minn 12,300 impjieg, fl-istess waqt il-persuni li jirreġistraw għax-xogħol naqsu b'730. Jirriżulta wkoll li matul dan il-perjodu in-nisa kienu l-iktar li ħatfu l-opportunitajiet ta' impjiegi ġodda. Joħroġ ukoll li s-suq tax-xogħol kellu żieda ta' ħaddiema reġistrati b'xogħol part-time. Mir-rekords amministrattivi joħroġ li bejn April tas-sena li għaddiet u April li għadda żiedu b'2.3% l-persuni li għandhom xogħol part-time, biex issa laħqu għal iktar minn 35,000. L-istatistika turi wkoll li kien hemm ukoll kważi 27,000 ħaddiem ieħor li huma reġistrati li għandhom xogħol part-time barra x-xogħol regolari tagħhom.